A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum mmexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Selmilkom nilqakom sabiex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija, espressjoni ta' ratti l-ħajr il-mulej għal dak kollu li għamel magħna waqt li nkomplu nitolbuh ikompli akkumpanjana fil-mixja tagħna tal-ħajja u allura noffrulu lil nfusna b'dak kollu li aħna bid-diffikultajiet, bit-toqol tagħna u kultant bil-mar tagħna. Nibdew billi narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu seta' tiegħek qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna, għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħala l-membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u l-ħażen. Hekk issa dawn l-istess membri jassruhom għall-ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħelliesa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom. It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Immissa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira tal-Alla qegħdin taħsdu għalikom frott li jwassal għall-qdusija u għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax il-ħlas ta' dnub huwa l-mewt, imma d-don li tagħna Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fit-triq tal-ħatjin, li ma jqgħodx fil-laqat tas-sebielħa, imma fil-liġi tal-mulej hija l-għaxqa tiegħu. Lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien,
ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla dejn in-nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ għax it-triq tat-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jien not kollox bħala telf u knies biex nerbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm għamudija li biha għandi nitammet u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda jkunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Testa l-Evanġelu li tippreżentana liturġija tal-lum, l-Evanġelista San Luqa jibda b'din l-esperjenza tan-nar, jippreżentana qudiemna in-nar li huwa simbolu qawwi ħafna. In-nar jista' jfakkarna fil-mument tal-ġudizzju u allura nar huwa dak li jeqret. Imma n-nar huwa anki s-simbolu l-aktar qawwi tal-lejl tal-għid. Meta nbirku n-nar fil-bidu taċ-ċelebrazzjoni u n-nar isir id-dawl ta' Kristu. Minnu nixalu il-blandun minn dak in-nar imbirek u jsir simbolu ta' Kristu li huwa d-dawl. In-nar ifakkarna anki fit-tisfija, ifakkarna huwa xi ħaġa li saffi. In-nar ifakkarna anki fis-simbolu tal-Ispirtu. In-nar ifakkarna fl-Ispirtu tal-mulej fuqna. In-nar ifakkarna anki fil-qalb taqbad mimlija bl-imħabba. Il-qalb ta' Sidna Ġesu Kristu li tmiss il-ħajja tagħna kontinwament. Dak huwa n-nar għan-nisrani. U jew nitolbu l-mulej allura ikompli ikebbes fina in-nar tal-imħabba tiegħu. Il-Vanġelu imma mbagħad ikompli b'dan kważi il-messaġġ qawwi li kultant forsi mhux faċli li nifhmuh. X'ifisser li Ġesu jkellimna fuq il-preżenza tiegħu li tista' ġġib firda. Kultant jista' jkun li naħsbu li fil-ħajja tagħna il-fatt li aċċettajna l-istedina li nħobbu lil Ġesu, aċċettajna l-istedina li nkunu ta' Ġesu, li nkunu nsara. Kultant kważi naħsbu li jista' jkolli xi privileġġ speċjali u allura li fil-ħajja tiegħi ma jkollix diffikultajiet, mentri Ġesu stess qed jgħidilna li il-messaġġ tiegħu stess jista' jkun messaġġ li biex timxi miegħu se jġib diffikultajiet. Kultant se jdaħħalna fi sfidi. Kultant se jpoġġina f'diffikultà anki mal-iktar persuni qrib tagħna.
kemm għaliex inħarsu lejn il-karattri differenti tagħna, imma anke għaliex kull esperjenza fiha l-isfidi tagħha. U allura jew ekku nitolbu ġenwinament lil mulej biex ikompli berikna, biex il-mulej ikun magħna, biex jagħtina l-qawwa li nkunu nies li nġibu l-paċi permezz tal-messaġġ ta' Ġesu, permezz tal-qalb mimlija mħabba ta' Ġesu, permezz tal-Ispirtu tiegħu, permezz tan-nar li jitkebbes fuqna, permezz ta' Kristu li huwa id-dawl tagħna. Jalla anki aħna fil-ħajja tagħna inkomplu nkunu dejjem dawl għal xulxin. Il-kelma li smajna tamilna messaġġiera tal-imħabba li tħeġġeġ u sinjal ta' kontradizzjoni. Nitolbu lil Alla l-Missier jagħtina l-qawwa li nimxu wara Ibnu Ġesu. Ngħidulu għalhekk mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Sabiex l-insara ma jibżawx jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom quddiem l-indifferenza tal-oħrajn, nitolbuk. Mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Sabiex fid-dinja saltan dejjem il-paċi u l-għaqda u l-bnedmin ifittxu li jifhmu u jaħfru lil xulxin, nitolbu. Mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Sabiex il-ġenituri ma jfixklux l-għażla ta' wliedhom għal ħajja konsagrata jew tampen fil-Knisja, imma jgħinuhom iwettquha b'ġenerożità, nitolbu. Mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jagħtina l-qawwa li nsiru ħolqien ġdid, nitolbu. Mexxi mulej il-passi tagħna wara Ibnek. Jew fil-qalb tagħna nagħmlu t-talb tagħna lill-mulej, il-mulej li jifhem u jilqa' u jaf it-talb kollu tagħna. Ilqa' Missier dawn it-talbiet ħlisna min-nar li jeqret u ħeġġiġna bin-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddu lek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni, u għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lena li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U tħew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun irtitint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba hekk li ninqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna weqaf magħna. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru ta' dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru ta' dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejja għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-misteri tad-dawl, fil-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħilsna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħilsna fid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina.
il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana ta' Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddiso Alla, biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa t-talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu.
O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.